Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul Awwissu li għadda l-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu għal 1787 jew b'aktar minn 28% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Minn dawn 1245 kienu rġiel filwaqt li 542 kienu nisa. Iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija tax-xogħol JobsPlus juru li matul Awwissu li għadda kien hemm tnaqqis ta' 702 persuni minn fuq il-kodba tal-qatt meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Filwaqt li f'Malta l-persuni jfittxu xogħol naqsu b'510 għal ftit aktar minn 1600, f'Għawdex il-qatt naqas bi kważi b'200 biex issa hemm biss 184 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. Skont ir-rekords amministrattivi ta' JobsPlus, il-qatt naqas fil-kategoriji kollha. L-akbar tnaqqis fil-persuni qiegħda kien irreġistrat fost il-persuni li kienu ilhom qiegħda l-anqas minn 21 ġimgħa, fil-fatt dawn naqsu bi kważi 300 ruħ. L-NSO irrapporta wkoll li l-persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'45 oħra u niżlu għal 244.